Meta Pietru identifika lil Ġesu ta' Nazaret bħala il-Messija b'nalla l-ħaj, Ġesu wieġbu bil-qallu mbira kien ċmun barġona għax mhux il-laħam u d-demm għarfek dan imma missieri lu fis-mawt. U jiena ngħidlek li inti Pietru fuq dil-blata se nibni l-Knisja tiegħi. U x-xtabi ta' Ħades bibien tal-infern mhumiex se jelbu kontra tagħha. Ġesu hawn kjatina weda tremenda, weda sabiħa, jien se nibni il-Knisja tiegħi. Ġesu joħodha fidejh illi din l-intrapriża tremenda illi prattikament kopri d-dinja kollha u qal jien se nkun il-mastru bennej tagħha. Ġesu qed ipenġi lilna l-koll il-poplu tiegħu bħala binja. Binja li jibnija u jwassala sat-tmiem sabiħ tagħha. Poplu illi huwa meħud mill-lebatirijiet tad-dinja, mill-ġnus kollha, mill-ġenerazzjonijiet kollha, Ġesu feda nies għalih minn kull pajjiż u qiegħed isejħilhom biex ipoġġihom iva f'din il-binja illi huwa bħala l-bennej tagħha huwa kwalifikat u kapaċi illi dak li wieħed ċertament se jbeddu. Qal jien se nibni l-Knisja tiegħi mhux se jieqaf nofs triq imma se jirnexxi ċertament u aħna oħroġ il-għaġeb oġbu li għamilna kollaboraturi miegħu biex naħdmu miegħu biex napparteċipaw miegħu sabiex din il-Knisja li huwa sejħa il-Knisja nies msejħa biex ikunu aduraturi tagħha. Ta' bilħaq jinġabru flimkien. Ġesu qed jibnija fuq pedament solidu. Kwalunkwe bennej, ma għandekx għaf nkun bennej, nafu benċert xi ħaġa loġika ma ħatibni xi ħaġa ħatibniha fuq pedament. Pedament qawwi, pedament solidu li jiflaħ. U l-Iskrittura infatti tgħidilna li ebda wieħed ma jista' jqiegħed pedament ieħor barra minn dak diġà mqiegħed li huwa Kristu Ġesu. Fiċ-ċar il-Bibja tgħidilna li Ġesu qed jibni il-Knisja tiegħu fuq innifsu. Fuq innifsu. M'hemm ebda pedament ieħor dak li diġà il-pedament diġà mqiegħed l-apostli qiegħdu bil-predikazzjoni tiegħu tagħhom bit-tagħlim tagħhom. Pedament wieħed illi fuqu minn ġenerazzjoni għall-oħra qiegħda tinbena l-Knisja tiegħu. Pedament ta' verità żonqrija. Il-pedament tagħna huwa l-verità tal-Iskrittura, mhux it-tafal tal-filosofija mondana, l-ideat nistgħu niksbu mill-medja, le. Hija l-verità, il-verità biblika li Alla urina dik li nħobbu, dik li nfittxu, għax nafu li dik li tilliberana u tagħmilna ta' bilħaq qawwija għal Alla. L-Efessin kapitlu 2 jgħidilna li aħna l-koll mibnijin fuq il-pedament tal-apostli u l-profeti bi Kristu Ġesu nnifsu bħala il-ġebla angolari li fih il-bini kollu kompatt flimkien hawn il-għaqda, hawn din l-unità organika bħalma taraw il-ġisem tagħna illi huwa ġisem wieħed però kompost minn ħafna membri imma kollha jaħdmu flimkien f'armonija waħda. Kompatti flimkien qed jikber f'santwarju qaddis fis-sit li fih intom ukoll qed tinbnew flimkien f'għamara t'Alla bl-Ispirtu. Essenzjalment il-Knisja hija l-għamara t'Alla, hija l-post fejn jgħammar Alla. Aħna nafu li Alla jgħammar fis-sema fl-ardu kullimkien. Alla huwa omnipreżenti, kullimkien jeżisti. Però il-manifestazzjoni speċjali t'Alla hija propjament fil-Knisja tiegħu. Meta għandek in-nies tiegħu miġbura flimkien hemmhekk Alla jimmanifesta il-preżenza u l-grazzja tiegħu. Ġesu qed jibnu wkoll il-Knisja tiegħu materjal eċċezzjonali. Hawn Malta nibnu bil-konkrit jew bil-ġebel tal-Franka, imma Ġesu il-Mastru bennej qed jibni b'ġebel ħaj. Ġebel ħaj. Bina l-koll illi qiegħed jaqadna flimkien ipoġġina. Pietru jgħidilna intom il-koll
bħala ġebel ħaj qed indirizza l-Kristjani kollha hekk. Qed tinbnew bħala dar spiritwali biex tkunu saċerdozju qaddis ħalli toffru sakrifiċċji spiritwali aċċettabbli għal Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Il-Knisja hija komposta minn nies u dawn in-nies huma kollha kemm huma saċerdoti għal Alla. Din hija waħda mill-kisbiet kbar tar-Riforma Protestanta illi dik qed intesiet prattikament. Kellhom il-kleru u kellhom il-lajċi. Ma Pietru qed jgħidilna hekk li l-Knisja kollha tikkonsisti f'saċerdoti għaddesin għal Alla biex noffru sakrifiċċji spiritwali aċċettabbli għal Alla permezz ta' Ġesu Kristu. Ġesu għandu l-pjanta tiegħu kif jibniha l-Knisja, għandu l-ideal illi poġġih qudiemna u aħna allura bħala ħaddiema flimkien miegħu irridu nifhmu u napprezzaw x'inhu dan l-ideal. L-ewwel nett, Knisja illi hija mibnija minn Kristu tinaraf faċilment għal min hu mitla tal-Iskrittura, tajjeb jibda jinduna li din hija Knisja ġenwina, din hija Knisja awtentika ta' Ġesu Kristu. Il għaliex Knisja li qed jibniha Kristu hija Knisja ejjiema. Knisja li fiha in-nies ifittxu li jadoraw l-Alla fl-ispirtu u fil-verità. Mhumiex qed jiltaqgħu flimkien għal ebda skop ieħor ħlief biex iqimu lill-Alla b'mod reverenti, b'sens ta' timenza, li jarfu l-Alla bħala il-kreatur infinit, bħala dak li qiegħed jiggverna fuq kollox, bħala dak li ħajġib kollox fit-tmiem xieraq tiegħu għax minnu bieħu għalih u mal-ħwejġ kollha. Lilu tingħata l-glorja għal dejjem. Il-nies tal-Alla aħna s-saċerdoti tiegħu tajjeb nersqu biex nagħtuh qima. Mhux dik il-qima baxxa u informali jew f'imitazzjoni tal-moda prevalenti qed naraw x'qed jagħmel xi ħadd ieħor u aħna allura nagħmlu bħalhom le. Alla għalilna kif inqimuh. Għalilna biex inqimuh billi nersqu leh permezz tal-Medjatur Ġesu Kristu u nqimuh fl-ispirtu u fil-verità. Nqimuh bl-awtorità biblika. Il-Bibja tgħidilna kif inqimuh. Mhux sta għalina li nivvintaw modi ġodda, imma nqimuh skont kif jogħġob lilu. It-tieni, u di taqbel tmur sewwa mal-ewwel waħda, Knisja mibnija minn Kristu. Hija Knisja li għandha enfasi speċjali fuq it-talb. Fuq it-talb. Di waħda forsi li rridu ta' bilħaq nemnu illi il-Knisja se tara progress, se timxi l-qudiem meta l-Alla nħabtulu fuq il-bib u nitolbuh u nfittxu l-barka tiegħu. Il-barka tiegħu, Knisja b'enfasi fuq it-talb għax nafu illi b'qawwa xejn inqas minn qawwa divina jeħtieġilna illi nwettqu il-mandat illi Kristu ħallilna. Kristu ħallilna mandat morru fid-dinja kollha u x'għandu l-Evanġelju. Però kif qal Leonard Ravenhill, il-Knisja vera tgħix u tiċċaqlaq u għandha l-eżistenza tagħha fit-talb. Waħda mill-affarijiet illi forsi qegħdin infallu fija għaliex tant għandna aljenazzjonijiet fid-dinja moderna, tant għandna xi fixkilna illi ninsew dak li huwa essenzjali, dak li huwa ta' bilħaq indispensabbli. Meta fi żmien Ġeremija Alla iddeskriva id-dar tiegħu, tajjeb seta' ddeskrivija b'miet mod differenti. Però tafu kif iddeskrivija. Dar tissejjaħ dar tat-talb. Sempliċi, qawwija. Dar tissejjaħ dar tat-talb. Dik il-pjanta għadha ma nbidlitx. Għax it-talb jekk xejn jagħmilna nies santifikati għal Alla. Nies mifrudin għal Alla. Nies li qegħdin infittxu lil Alla. E allura hija Knisja santifikata. Knisja qaddisa. Knisja illi etikament hija matura. Ora, kollha kemm aħna xi ftit jew wisq niżolqu, niċċabsu, inqumu, nisqarru d-nubietna lil Alla nkomplu mexxin u nkomplu naffanzaw quddiem. Imma Knisja li ta' bilħaq
narawha b'Ġesu il-bennej tagħha hija knisja li hija mifruda mid-dinja, mhux fiżikament, mhux li ningħalqu ġo monasteru jew morru ngħixu fuq gżira għalina. Le, qed nitħalltu ma' nies tad-dinja, naħdmu magħhom, niltaqgħu magħhom, nitkellmu magħhom, frattant il-mandat tagħna huwa li aħna nkunu qaddisin, jgħidilna l-Mulej, għax jien qaddis. Kunu qaddisin għax jien qaddis. Dan huwa l-iskop tal-Apostli. Bil-bidunet kien, pereżempju, Pawlu jgħidilna fil-Kolossin kapitlu 1. Lil Ġesu aħna qegħdin inniedu, qegħdin inxandru lil Ġesu billi nwidbu l-kull bniedem u nagħlmu l-kull bniedem b'kull erf sabiex nippreżentaw lil kull bniedem komplut fi Kristu. Komplut. Bniedem illi kiber fl-aħjar ta' żmien, li m'għadux tarbija, imma jista' jagħti il-massimu tiegħu. Bniedem komplut, dik il-maturità tal-fidi, dik il-kotra tal-imħabba, dik il-sapportu fit-tama tiegħu. Giovanni Calvino jgħid l-eċċellenza tal-Knisja ma tikkonsistix fil-kwantità imma fil-purità. Xi kliem għaqli vera, mhux kemm qegħdin, imma x'insarfu. Meta tasar x'issib. Għalhekk Ġesu ċertament jibni l-Knisja tiegħu bl-ispirtu tal-qdusija. Meta l-Apostli kienu nkwetati u mifxula, Ġesu qallhom jiena se nħallikom, però qallhom jiena se nerġa' niġi għandkom. Mhix ħallikom bħall-orfni, niġi għandkom, ħanibgħatilkom l-ispirtu tal-verità, l-ispirtu tal-qdusija. Bih, mingħajr l-Ispirtu Santu il-Knisja hija non eżistenti. Ma tistax tinbena. Bl-Ispirtu Santu mibgħut mis-sema il-Knisja ta' bilħaq tasal fit-tmiem tagħha, fil-maturità tagħha. Knisja mibnija minn Kristu għall-inqas din hija l-istampa li tagħtina li jagħtina l-Patt ġdid hija knisja enerġetika. Mhux minn ġema ta' nies li qed jiltaqgħu flimkien, ġema ta' mitruħħa. Għandek 5 minnhom biżla u 95 illi ma jagħmlu xejn. Ja knisja enerġetika, għandna dejjem insostnu u dejjem nenfasizzaw illi kollha kemm aħna, kbar u żgħar, nisa u rġiel, kollha kemm aħna għandna x'nagħtu. Kollha kemm aħna ħares lejn il-ġisem koll ġieli qatt rajt għajn taqra ktieb? Għajn weħda taqra ktieb? Jew id weħda terfa' kantum? Jew widna weħda qed tisma' xi sinfonija ta' Beethoven? Le, il-koll flimkien illi naħdmu. Dik l-enerġija li jagħtina l-Ispiritu Santu biex nkunu biżla, il-membri kollha li nikkontribwixxu għall-Ministeru għall-edifikazzjoni reċiproka. Jien se nsaħħaħ lilek, inti tissaħħaħ lili. Il-tnejn li aħna se nissapportjaw, se nappoġġjaw lil ħaddieħor li għandu bżonn għajnuna. Vera? Aħna konna trabbejna familja ta' 6 aħwa u il-ġenituri tagħna ta' nisa li kienu ħin kollu jgħidulna murejn il-ħuk jagħmel homework. Int ejja bil-bota ħadd tisqil lill-oħtok iż-żgħira. Ħin kollu ma xul xejn. Xi stampa sabiħa din. Pawlu bir-raġuni jgħidilna kunu dejjem toktru fix-xogħol tas-sit, toktru tiżdiedu fix-xogħol tas-sit. Billi tafu li t-taħbit tagħkom fis-sit mhuwiex għal xejn. U żgur li mhux għal xejn. Kellna bżonn niftakru għadi. Illi meta Ġesu jirritorna se jikkumpensa lil kull wieħed skont emilu. William Hendrickson, il-famuż kommentatur tal-Bibja, jgħidilna qatt mhu fil-batal, qatt mhu fil-vojt ix-xogħol tal-Knisja għax mhijiex il-prodott tal-moħħ tal-bniedem, iżda tal-grazzja sofrana tagħha. Aktar minn hekk. Knisja mibnija minn Kristu. B'kuntrast għal Knisja li tissejjaħ Knisja meta infatti ma tkunx Knisja. Knisja tingħaraf il għax hija Knisja li tavvanza fit-tarif Bibliku.
mhux f'intellettualiżmu fals. Ħafna nies il-Bibja japproċċjawha biex jiksbu aktar tarif, aktar informazzjoni. Daqshekk inti titgħallem xejn. L-Iskrittura tagħtina t-tarif vera tal-Alla. U rridu nikbru fih fl-esperjenza tal-Alla. Pawlu anke fl-aħħar ta' ħajtu jgħid jiena rrid nkun naf lilu. Rrid nkun naf lilu. U s-seta tal-qawmin tiegħu. U x-xirka fit-tbatijiet tiegħu. Billi nsir nixbħu lil Ġesu anke fil-mewta tiegħu. Irridu navvanzaw. Jekk m'għandniex din l-ambizzjoni fina, kollha kemm aħna, illi navvanzaw il-qudiem sakemm naslu l-koll jgħidilna l-Apostolu Pawlu għall-unità tal-fidi. Ejja, anke Pawlu jammetti li l-Knisja qatt ma kienet unita 100%. Għax aħna għandna d-difetti tagħna. Moħħna ma jifhimx eżattament bħal ta' xulxin. Imma rridu naħdmu sakemm naslu għall-unità tal-fidi u għat-tarif ta' bin Alla għar-raġel komplut għal-kejl tal-istatura li tappartieni għall-milja tal-Kristu. Din hija l-viżjoni li poġġu qudiemna l-Apostolu Pawlu, illi qegħdin nikbru biex insiru raġel komplut, raġel fl-aħjar tiegħu. Ovvjament, Knisja li qed jibniha Kristu. Bħalma qalu jiena nibni l-Knisja tiegħi hija Knisja evanġelistika. Knisja illi għandha qalba tħabbat għal dawk li għadhom barra. Dawk li għadhom barra jeħtieġ illi jisimgħu l-Evanġelju, l-istedina għas-salvazzjoni biex huma wkoll igawdu mill-maħfra li Kristu kiseb fuq is-salib. Knisja evanġelistika b'responsabbiltà lejn il-mitlufa. Mhux knisja magħluqa fi anfisha. Ma knisja li għandha viżjoni dinjija. Darba John Wesley, il-famuż evanġelista, qal għax kienu kaċċewh mill-Knisja Anglikana għax kienu mur jippriedka fl-Elieqi fejn nies komuni kienu u kaċċewh għax għalihom kien skandlu għalihom, però ġumbat John Wesley qal il-parroċċa tiegħi hija d-dinja. Il-parroċċa tiegħi hija d-dinja. Dik hija l-viżjoni li Alla kapaċi jagħtina vera, responsabilità lil mitlufa b'entużjażmu biex nirbħuhom. Illi tixtieq tara l-Knisja tikber. Eżekjel għandu passaġġ vera sabiħ. Hekk jgħid il-Mulej, kapitlu 36. Hekk jgħid il-Mulej. Dan ukoll inħalli lil dar Iżrael jitolbuni biex nagħmlilhom. Alla qed tgħid ħantihom permess lil dar Iżrael biex jitolbuni xi ħaġa. X'inhi xi ħaġa? Illi inkattarhom bħal merħla. Alla qed jistedinna. Itolbuni biex jiena nkattarkom, nimmultiplikakom bħal merħla. Bħal merħla mqazza, bħal merħla ta' Ġerusalem fl-ejdien tagħha, hekk ikunu l-bliet ħerba mimlija bimrieħel ta' rġiel u jarfu li jiena l-Mulej. Wow! Meta Alla jiftilna għajnejna għal bżonnijiet tad-dinja madwarna, dinja li hija fid-dlam. Dinja li hija fid-dlam. Forsi tirraġuna u tgħid, għandna bżonn Billy Graham ieħor sa Billy Graham x'ħan għamlu? Billy Graham priedka għal miljuni ta' nies. Jew John Wesley, wow, kemm priedka fl-Ewropa, fl-Amerika kemm il-darba. George Whitfield, Luteru, dawn in-nies għandna bżonn illum. Le. Inti forsi tirraġuna, jiex niswa. X'naf? Mela forsi l-valur tiegħek huwa ċenteżmu. Kollha kemm aħna niswew ċenteżmu. U ngħidu Billy Graham jiswa €1,000,000. Tajjeb? X'jaqbillek? Illi intik €1,000,000 ta' darba? Jew intik ċenteżmu llum, għada intik 2 ċenteżmi, pitada intik 4 ċenteżmi, pitada intik 8 ċenteżmi, u nibqa' sejjer hekk għal xahar sħiħ. X'jaqbillek? Ejja, ħadmu raskom. Jekk taħdimha t-tieni waħda, jekk taħdimha tgħid
ċentezmu x'ħan għamel jiena? Jekk taħdimha f'31 ġurnata taf kemm ikollok mhux miljun, ikollok 21 miljun euro. Mela x'jaqbdilna jkollna Billy Graham u John Wesley, jew li kull wieħed u waħda minna li niswew ċentezmu, dak iċ-ċentezmu nfittxu li nirdupjawh. Li kieku, kull wieħed minna f'sena waħda jirbaħ persuna waħda bl-Evanġelju. Ikun strumentali fidel l-Ispiritu Santu biex jirbaħ persuna waħda f'sena waħda. Kemm indumu biex nirbħu għad-dinja? Ma ħanejdu li ħankunu vera konservattivi. Ħanajdu li l-Kristjani ġenwini fid-dinja u 9 biljun. Qed inkun nafli għaw iżjed. Ma ngħidu għaw 9 biljun, ħankunu vera 500 miljun ġifieri. Mela, jekk f'sena dawn jirbħu persuna oħra, fl-ewwel sena minn 500 miljun ħajjiġi biljun. Fit-tieni sena se tiġu 2 biljuni, fit-tielet sena ħajjiġu 4 biljuni, fir-raba' sena ħajjiġu 8 biljuni. Id-dinja kollha tkun intrebħet. 8 biljuni hawn nies jgħixu fid-dinja. Iżen, ovvjament, naf li l-kobor tal-Knisja mhux kwistjoni ta' matematika. Imma qegħdin taraw għall-viżjoni li Alla kapaċi jużak. Kapaċi jużak. Alla uża raġel, għazbis nafu x'ismu, safenna fjera, illi ta' testimonjanza sempliċi lil wieħed żagħżugħ illi aktar tard sar il-famuż evanġelista D.L. Moody. X'kapaċi Alla jagħmel bik? Int membru fil-Knisja bħal ħaddieħor. Irridu allura nagħmlu l-almu tagħna sabiex nilħqu lin-nies u mhux narmu lil nfusna, aħna membri ħajn ta' Kristu allura iva, Alla kapaċi qiegħda bina biex permezz tagħna jappella lil ħaddieħor sabiex huma wkoll jirrikorru għand Sidna Ġesu Kristu. Però importanti din, nafuh il-Vanġelu, ara ma nassumux il-lulelena irridu l-Evanġelu nkunu nafuh mhux fuq pont subajna, illi jkun imqabbad, imkebbes fi qlubna, illi moħħna mbagħad meta jġija li l-sina jitkellem ma jiġġiġġati. Qed tifhem? Darba daħal wieħed fil-Knisja, kien ħadd filgħodu u introduċa li nnifsu bħala Kristjan ma kontx nafu jiena. U qabel nitkellmu għalli ma biex miegħek għalli għax qatt waqt il-prijeka tiegħek qatt tabbi lin-nies b'ħafna idejat tqal u diffiċli. Għalli l-Evanġelju. Qedlu x'inhu l-Evanġelju mela? Qed x'inhu l-Evanġelju? Għalli jiena taf kif nara is-salvazzjoni kif nara? Għandek vapur għaddej u għandek in-nies il-midinbin qegħdin fl-ilma. Alla iwaddablek is-salva uomo, jekk trid taqbad is-salva uomo tilbsu Alla jtellak fuq il-vapur. Jekk inti tittejjaq jew tixba' tista' terġa' taqbad il-baħar. Imma Alla ħajġeb waddablek is-salva uomo. Qed tifhem? U jerġa' jtellak. Jekk tixba' terġa' taqbes. Issa kemm fl-aħħar jekk inti meta tmut tinserta fl-ilma allura mitluf. Jekk inti fuq il-vapur, abbord il-vapur allura inti salvat. Għetlu dak huwa aħbar tajba xejn, huwa Vanġelu xejn, dik hija aħbar ta' disprament. Dik hija aħbar ta' disprament. Ġida, minn għalih qed imur qed ixħanda l-Evanġelju, ma kien l-Evanġelju xejn affattu. Xejn affattu. L-Evanġelju huwa kif Alla bil-ħila u l-medjazzjoni unika ta' Ibnu Ġesu jippurifikana minn dubietna kollha bis-saħħa tas-sakrifiċċju tiegħu fuq il-Kalvarju. Walla qed jgħidilna duru lejn il-medjatur uniku li naqgħed bejni u bejnkom. Fibni Ġesu hemm it-tama tagħkom u l-maħfra kollha tagħkom. Mela, iva, Kristu jibni l-Knisja tiegħu bl-evanġeliżmu billi aħna nwasslu b'xara tajba lil ħaddieħor. Jekk aħna forsi tqal
jew tlifna l-viżjoni ta' xi ħadd qal ma niftakarx min, l-aħjar rimedju għal knisja marradija, knisja żiena, knisja ma tittaf b'xejn u bħadd. L-aħjar rimedju għal knisja barranija hija li tpoġġija fuq dieta missjonarja. Fuq dieta missjonarja. Tija viżjoni ta' missjoni u n-nies iqumu u jindunaw kemm ta' bilħaq għandhom x'jagħmlu. U x'jibda jiġri, dik il-knisja tibda tiżdied fin-numru. U ma' dawn in-nies ġodda li jiġu jinħolqu aktar problemi. Problemi dejjem hemm qegħdin. Problemi huma sbieħ għax ifisser li hemm il-ħajja. Ara katavru ma jtikx problemi vera. Kata mhux ħajqum f'nofs tal-lejl u erzaq. Tarbija tqum f'nofs tal-lejl twerzaq għal-ħalib għax xi ħajja. Tagħtik il-problemi, vera? Allura il-knisja tkun ospitali li tilqa' dawn nies li potenzjalment kapaċi jħolqu l-problemi. Nies li huma fittiexa di jiġu qegħdin ifittxu, għadhom dubjużi, mhumiex ċerti x'ħajamlu, bilkemm jafu x'inhi konverżjoni. Dawn in-nies ħanilqawhom, ħarrabbuhom, ninkoraġġuhom, inrawmuhom, avolja jkunu kapaċi jkunu problematiċi u jaqalgħu l-inkwiet. Min minnkom ġieli rabba xi tarbija, tafu x'ġifieri, tarbija tirremetti fuqek. Tarbija minn kollox tagħmel, vera, imma dik it-tarbija tħobba. Tħobba, anke ma tibda ix-xom ċertu rwejja u tgħid x'ġara hekk. Qed tifhem, għallu kemm bżonn dik l-operazzjoni, imma appuntu il-Knisja qiegħed ikber se jikbru l-problemi u dak il-problemi għalli għatina l-grazzja biex attwalment nissuperawhom. Frattant il-Knisja dejjem tkun knisja separata. Knisja mibnija minn Kristu hija knisja separata. Għal darb'oħra mhix l-idea illi ningħalqu ġo monasteru jew nkunu eremiti. Le. Ġesu jgħidilna intom jiena qiegħdkom fid-dinja, però m'intomx parti mid-dinja. U allura knisja separata bla ma nassoċjaw ruħna mal-errur, mal-żball ġifieri jew mal-ħmieġ morali. Pawlu jgħidilna kara, oħorġu minn nofshom u kunu separati, jgħid is-Sid. U tmissux il-ħaġa mpura u jien se nilqakom għandi, se nkun għalikom missier u intom se tkunu għalija ulied subien u bniet. Alla jridna nkunu moralment separati għalih. Knisja distinta, mhux knisja li titħallat u tindies fit-taparsi ekumenizmu ma' nies apostati jew nies illi m'għandhom ebda rispett tal-Iskrittura mqazza. Martin Luteru qal is-sliem jekk hu possibbli. Ħarriduh sliem jekk hu possibbli. Imma l-verità akkosta kollox. U naqbel miegħu. Il-verità akkosta kollox. Fil-waqt li aħna nżommu ruħna separati għal mulej, irridu wkoll narfu li bħalma Kristu rebaħna għalih innifsu biex bis-sakrifiċċju tiegħu nnifsu. Hekk ukoll qed isejħilna lilna dixxipli tiegħu biex ukoll nkunu nies ta' sakrifiċċju. L-idea ta' sakrifiċċju li qed tispiċċa. Vera? Illum kumdità, tieni l-kumdità, tieni dak li huwa konvenjenti, tieni dak li huwa immedjat, imma is-sens ta' sakrifiċċju kif qalilna Pawlu fil-Rumani, aħna u nikkonsidraw il-modrijiet tal-Alla, l-ħniena tal-Alla li rċivejna, issa jgħidilna mela konsekwenza tek, offru l-ġisimkom stess bħala sakrifiċċju ħaj l-Alla. Alla li jekk Alla hu favur tagħna mista jkun kontra tagħna u li ma iffrankajx l-ibnu stess, imma taħ għalina l-koll. Kif ma jtinx b'xejn ħwejx kollha? Alla tagħna kollox. Minħabba s-sakrifiċċju tal-ibnu. Allura aħna iva rridu nkunu lesti li nissagrifikaw. B'sens ta' gratitudni u b'sens ta' mħabba lejn mulej. Ġesu jgħid li fejn huwa t-teżor tiegħek hemm tkun qalbek. Fejn huwa t-teżor tiegħek? X'inhi l-konċentrazzjoni ta' qalbek? Fis-sema? Fi wex tas-sema jew fuq l-art.
Meta kont żagħżugħ, kont għaddi qed nibda l-ħajja Kristjana tiegħi, ġie f'idejja ktieb biografija ta' C.T. Studd. Wieħed mill-Cambridge 7 kienu missjonarji. C.T. Studd kellu karriera bħala żagħżugħ brillanti qudiemu bħala kriketier, jilgħab il-cricket. L-Ingilterra kien plejer tajjeb ħafna. Però għażel li abbanduna dik il-karriera u għadda l-bqija ta' ħajtu missjonarju fl-Afrika, fiċ-Ċina u fl-Afrika. Maġra. Bnida wieħed. ċenteżmu wieħed. ċenteżmu wieħed mitfuħ fit-teżorrija tal-Mulej. Kemm Alla kapaċi jagħmel ħwejjeġ kbar bina. C.T. Studd din il-sentenza tiegħu mindu kont żagħżugħ baqgħet miegħi u naħseb jien hija ispirazzjoni għalija mhux naħseb żgur. Għax insib li nnifsi nirrepetija kultant u tant. La darba Kristu Ġesu huwa binalla u miet għalija mela m'hemm ebda sakrifiċċju kbir biżżejjed għalija biex nagħmel għalih. X'loġika dik vera? Jekk ta' bilħaq la darba Ġesu il-ħalliq tiegħi miet għalija mela jien m'hemm ebda sakrifiċċju kbir għalija biex nagħmel għalih. Il-Knisja tagħmel sakrifiċċju lesta tilqa' tbatijiet u fil-frattemp ukoll trid tkun knisja li tilqa' l-konsekwenzi għall-fedeltà tagħha. Pawli deskrivina bħala l-arusa ta' Kristu. L-arusa ta' Kristu. Arusa safja għalih. Qegħdin nistennew allura. U allura l-arusa l-ewwel qabel kollox tibqa' fidila lill-arus tagħha. Ġifieri, ma tagħtix wiċċ ħadd ieħor, imma il-devozzjoni tagħha tkun lejn l-arus tagħha. Ġesu lil waħda mill-knejjes fi żmien l-Apostli kitbilhom ittra qasira u li tgħid hekk il-Knisja ta' Smirna. Tibża xejn mill-ħwejjeġ li se tbagħat jappik, ara, ix-xitan appik se jitfa' xi wħud minnkom fil-ħabs sabiex tkunu ttestjati u se jkollkom tribulazzjoni għal 10 ijiem. Kun fidil imqars għall-mewt u se nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Kun fidil. Il-ħaġa primarja, l-ħaġa l-ewwel qabel kollox illi Kristu jiddomanda minna li nibqgħu leali lejh. Jiġri x'jiġri, niltaqgħu ma xiex niltaqgħu, kun fidil anke jekk ikollok tieħu il-martirju. Dik hija sejħa ta' nies illi Kristu sejħilhom lejh. Ja Knisja allura li ma tibżax tkun ikkritikata mill-infidili. Aħna kritika nirċievu vera ħin kollu u tagħjir u disprezz u redikolaġni għalli ħajamlu. X'jista' jagħmlu żed minn hekk? Ja Knisja però illi tkun tibqa' fidila lejn Kristu u l-iskandlu tas-salib. Għax meta nxandru l-Vanġelu, in-nies se jieħdu għalihom. In-nies jirvellaw. Għax il-Vanġelu jikxef il-kburja tiegħek, jikxef l-insubordinazzjoni tiegħek, is-supervja tiegħek, iġibek ħarwien quddiem Alla. Darba kien hemm grupp ta' ansara fl-Ingilterra, skont kif tgħid l-istorja, u bnew knisja u fuq il-bieb prinċipali kitbu jew ħajja naqxu aħna nippritkaw lil Kristu msallab. U kollox kien preparat, anke barra żeraw il-lidna dinja rampikant tibda tixxabbat mal-ħajt vera, ġenerawha Malta wkoll. Daw il-creepers li jibdew jagħtulek il-ħajtek bil-wara tagħhom. U l-ewwel sentejn mar kollox tajb aħna nippritkaw il-Kristu msallab u kull laqa li kont tmur, kont tisma' l-Vanġelu pritkat b'dik il-qawwa u b'dik l-imħabba. Għaddew sentejn u l-lidna tant kibret li l-kelma msallab għattieta. Allura ġiet aħna nipritkaw il-Kristu. U ver, xint kont tidħol fil-Knisja, kont tisma' talks jew lectures dwar Kristu l-eżempju tagħna.
Kristu soluzzjoni għas-soċjetà tagħna, talks mansi li ma joffendu l-ħadd. Qed tifhem? Għaddew snin il-liedna għattiet parti oħra mill-da u għallu għadġiet aħna nipritkaw. Appuntu, kunta fil-knisja u dal-ħadd kienu kemm is-sindku tar-raħal jagħtihom talk dwar kif ħajsebħu aktar ir-raħal tagħhom u affarijiet bħal dawn. Knisja li tibda tajjeb u tiddiġenera. Irridu noqogħdu attenti l-aħwa illi nibqgħu fidili lejn Kristu. U korresti wkoll inġarbu radikolaġni, persekuzzjoni minħabba l-Evanġelju. Martin Luteru se jkollu nikkwota għal darb'oħra. Jgħid meta l-messaġġ veru tas-salib huwa imneħħi, tibret ir-rabja tal-ipokriti u l-eretiċi. U kollox jidħol fis-sliem. Dan huwa sinjal ċert li x-xitan qed jasses id-daħla tad-dar. U l-dottrina safja ta' kelmet Alla tnawret. Il-Knisja mela hija fl-aħjar tagħha meta Satana jaħbad għalija minn kull naħa, b'tattiċi sottili u b'vjolenza diretta. U tinsab fl-ar stat tagħha meta hi l-aktar tranquilla. Meta s-soċjetà mhix qed tagħti kasa u bil-kemm taf li teżisti, dak huwa sinjal ħażin. Knisja li qed jibnija Ġesu Kristu hija knisja illi tingħaraf bl-imħabba bell-aħwa. Mħabba ġenwina illi wieħed irid ikun ta' spalla, irid jgħin, irid jappoġġja lil ħutu, lil proxmu tiegħu. Ġesu qal dan intom tingħarfu li intom dix-xili tiegħi bl-imħabba li għandkom lejn xulxin. Nistax ikun aktar ċar. Ġesu kien kapaċi meta jitkellem ikun diffiċli u jiftiem forsi b'mod żmerġ. Pa meta qal jekk wieħed ma jikolx ġismi u jixrob demmi m'għandu ebda ħajja fija, tista' tifhem ħażin dik. Vera? Imma kultant kien jitkellem tant ċar. B'dan tingħarfu li intom dix-xili tiegħi mill-imħabba li għandkom lejn xulxin. Il-Knisja bikrija kienet knisja li taf tħobb, li kapaċi toħroġ minn anfisha biex tilħaq l-ħaddieħor. Pawlu jgħid lit-Tessalonkejn issa dwar l-imħabba fraterna ma għandkomx bżonn li xi ħadd jqbilkom għax intom infuskom malmi minn Alla. Ħalli tħobbu l-xulxin għax ta' bilħaq tipprattikawha l-aħwa kollha li huma fil-Maċedonja kollha, ġew mhux biss fil-grupp ċkejken tagħhom ma anke fir-reġjuni aktar il-bot minnhom. Frattant neżortawkom l-aħwa, qed inħoġġukom l-aħwa biex teċċellaw jerġa' aktar u aktar. Pawlu kien jaf li fl-imħabba famużi. Imma ċċellaw aktar u aktar. Qatt ma nistgħu ngħidlu li wasalna. Qatt ma nistgħu ngħidlu qegħdin nħobbu żejjed. Il għaliex mewġa wara mewġa Alla jibqa' jissupplixxina bil-grazzja tiegħu biex nagħmlu mhux affarijiet illi ħanibqa' fil-comfort zone tiegħi. Dal-lingwaġġ modern ma naħmlux jiena. Suppost ħaqtu għaw, comfort zone. Għad tifhem? X'comfort zone? Ġesu qed jgħidilna uħorġu barra minn konfuskom, morru fid-dinja kollha. Servu l-ħaddieħor. Toqgħodux tistennew ħaddieħor jiġi jaħsilkom saqajkom. Ivvoluntiraw intom biex taħslu l-saqaj ta' ħaddieħor. Nathaniel Vincent, Puritan tal-antik dakin. Perdon, meta kienu jitkellmu dawn il-pastors tal-antik, kienu jitkellmu qishom poeti. Kliem vera sabiħ, isimgħuh. Mħabba, xi ħtieġa hemm għalik fil-Knisja ta' Kristu u kemm tweġġa l-Knisja minn għajrek, tokrob, tinkeb, tmut kuljum minħabba l-assenza tiegħek. Irritorna mħabba, irritorna, sewwi slieħi, irrestawra l-modijiet biex nagħmlu fihom, edifika l-postijiet u l-passaġġi antiki u tella l-pedamenti ta' bosta ġenerazzjonijiet. Ħan nittraduċiha b'mod sempliċi bil-Malti sempliċi. L-imħabba ma ħnax hemm mingħajrha. U Pawlek qal, tista' toffri jekk innifsek u tista' tagħti kull ġidek il-foqra jekk m'għandekx imħabba minn xejn. L-aħħar punt li għandi għalikom, knisja li qed jibniha Kristu. Tinara fija xi knisja illi tafda falla. Mill-bidunet il-Knisja sawret il-kredijiet tagħha. U n-nies kienu jitalmuhom bl-amment biex jgħiduhom l ħaddieħor bl-amment u bil-qalb.
Waqt mill-krediet jgħid jiena nemmen f'Alla wieħed il-missil jista' kollox laħaq is-sema u l-art dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U jkompli jitkellem dwar Ġesu Kristu u dwar l-Ispiritu Santu u dwar il-Knisja tiegħu. Knisja li tafda f'Alla. Temmen fih, temmen mhux biss li jeżisti, ma temmen li Alla huwa involut intimament fil-ħajja kollha tagħna nafdawh. Tozer, awtur u pastor Amerikan, jgħid illi il-mexxejja tal-Knisja mill-bidu semgħu mingħand Alla kienu jafu r-rieda tiegħu u għamluha. Kienu jafuha u għamluha, ma għadux jiddiskutuha, ma għadux jilmentaw dwarha, qabdu għamluha għax kienu konvinti li huma l-rieda tal-Alla. Nieshom segwewhom, kultant ta' trionf u aktar sikwita l-insulti u l-persekuzzjoni pubblika u l-premju suffiċjenti tagħhom kien is-sodisfazzjon illi għandhom raġun f'dinja żbaljata. U dak is-sodisfazzjon ħossu jiena. Tħossu intom illi meta tkellmu l-ħadd ieħor u jibdew jiġġejjin bil-yoga u b'elf ħaġa oħra. U inti tgħid ma jdux jisimgħu, però jiena konvint u għandi sodisfazzjon illi jien għandi raġun. Għaliex? Illa xi twemmin tiegħi mhux jien iffintajt għalija nnifsi, smajt il-kelma ħajja talla. U allura rridu nibqgħu nafdaw f'Alla li permezz tagħna iva il-Knisja tiegħu ikompli jibnija. Minkejja it-tfixkil u l-oppożizzjoni din il-binja li Ġesu sejjelha il-Knisja għad titlesta. Mar-ritorn tiegħu fl-aħħar jum tkun lesta. Kif qalu stess ix-xtabi ta' Ħades jew il-bibien tal-infern mhux se jelbu kontra tagħha. Oppożizzjoni hemm, però il-suċċess ta' Ġesu bħala il-Mastru Bennej se jkun 100%. Int parti minn din il-binja eċċezzjonali. Għaliex li jiġri ħafna drabi hija li nassoċjaw ruħna ma' Kristjani oħra u aħna nfusna ma nkunux. Int parti minn dil-binja. Ġifieri, stqarrejtu lil Ġesu bħalma stqarru Pietru. Int il-Messija bin Alla l-ħaj. Pietru għarfu illi huwa dak il-Salvatur maħtur minn Alla sabiex bil-miġġa tiegħu fostna jixtrina għal Alla u jiġġustifikana bid-demm tiegħu. Bir-raġun Ġesu qal fuq dil-blata se nibni l-Knisja tiegħek m'intix fuq dil-blata. Ifisser ħaġa waħda. Qed tibni ħajtek fuq ir-ramel. Qed tibni ħajtek fuq ramel ħad tiġi x-xita u tiknes kollox minn taħtek. Jekk inti però konvint li inti qiegħed fil-Knisja u qed tinbena f'dan il-tempju qaddis lil Mulej, rod ħajl l-Alla, rodlu ħaj kuljum għal-fatt li Alla xeħet il-ħarsa tal-ħnija tiegħu fuqek u sejjaħlek. U allura insaqsik, x'sem qed tagħti għall-avvanz tal-Knisja? X'sem qed tagħti? Mela jiena inħobb il-Kristu. Nista' nħobb il-Kristu minn ma nħobb l-arusa tiegħu. Għamil kif għandi ħabib, tajjeb. U tarras il-ċaħat. U jiena ngħidlu ma nħamilix tal-din it-tfajla tal-għażil tal-lilek orrajt nibqa' nħobbok, u nibqa' kieku jibgħatni l-xejjer. Min iħobb il-Kristu? Iħobb bil-fors il-Knisja tiegħu. U allura x'sem qed tagħti għall-avvanz tal-Knisja qiegħed tfixkel jew taġevola? Qiegħed tikkompeti jew tikkopera? Qiegħed imxierek fil-Knisja, ġifieri l-Knisja għandha l-laqgħat tagħha, qiegħed biħġarek tattendihom dawk il-laqgħat jew tkun vagabond. Vagabond x'inhu? Jiġri minn post għal ieħor. Qed tifhem bla eruq ta' xejn. Kif tista' tikber? Kif tista' tikber? Mingħajr ma tkun membru ħaj fil-Knisja, mingħajr ma tkun fera li hija maqda intimament mad-dilja. Din hija l-pjan tal-aħwa li Kristu qiegħed jaħdem fuqha. Roddu ħajl Mulej illi sejħilna
illi tana sem mill-patt etern tiegħu qegħdin ingawduh dal-patt. Ejjew l-aħwa, inqumu fuq riġlejna u attwalment naqbdu x-xapra fuq id waħda u l-kazzola fuq id waħda nassu u fl-istess ħin naħdmu biex insewwu s-slieħi ta' dari bħalma għamlu fi żmien Neħemija, illi kienu ħaddiema u għassiesa fl-istess ħin. U fil-waqt li nagħmlu hekk ta' bil-ħaqifa ikonna qalbna mfawra mimlija b'ringrazzjament lill-Alla tal-li tant kellu ħniena magħna. Amen.